Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-ġubijiet u l-ġudizzju tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u lil Ġakob il-maħtur tiegħu, Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu li għandek xitan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll, u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet, u l-profeti wkoll mietu, int x'taħseb li int? U jġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier. Dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom u madankollu ma raftuhx. Imma jiena nafu, u kieku kelli ngħid li ma nafux kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas laqt il-50 u rajt il-Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbulu, imma Ġesu inħebielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Naqraw fl-Evanġelju ta' San Ġwan li darba minnhom Ġesu wara li kien tkellem u li wassal il-kelma ta' Alla, kien hemm xi ħud min-nies hemmhekk, anzi numru sew min-nies li qalu jibes dan il-kliem. U wara li kompla Ġesu jispjega, l-Evanġelju jgħid minn dakinhar ħafna min-nies telquh u ma baqgħux jimxu warajh. Fis-silta li smajna llum, dawn in-nies li qegħdin f'polemika ma' Ġesu u għal kull waħda li jgħidulu waħda oħra, ma jitilqux. Imma fl-aħħar tas-silta jgħid illi qabdu l-ġebel biex iwadbulu. Riduh lilu iwarrab, ridu iwarbu lilu, mhux jitilqu huma. Illa li hawnhekk Ġesu jispjega mod ċar ħafna li hu Alla. U jgħid dik is-sentenza fil-bidu: min iħares kelmti ma jara qatt il-mewt. U niftakru li
meta n-nies kienu telquh u kien staqsa lid-dixxipli, Pietru kien qallu, mulej għand min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Araw jekk hix l-istess ħaġa li tgħid Ġesu hawn. Il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U hawn Ġesu jgħid min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. X'jurina għall-ħajja tagħna hawnhekk Ġesu, ħansemmi żewġ affarijiet importanti li jagħtuna dawl għall-ħajja tagħna. L-ewwel nett hawnhekk huwa kliem ta' Ġesu li juri li huwa tassew Alla. Fil-fatt il-profeti kollha ta' qabel kienu jgħidu meta jwasslu l-messaġġ ta' Alla dan jgħid il-mulej. U Ġesu però jgħid tassew ngħidilkom. U hawnhekk fl-aħħar jagħmel dik l-istqarrija tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Jiena hu fehmu tajjeb in-nies li kienu qed jisimgħuh li qed jgħid l-istess kliem li huma kienu jafu ħafna fit-Testament il-Qadiem meta Alla jfisser min hu jgħid jiena hu. Ġesu qed jgħid hawnhekk jiena Alla. U għalhekk dan huwa messaġġ tajjeb għalina aħna mixjin wara Ġesu li hu Alla, Alla li sar bniedem, imma li hu Alla mhuwiex sempliċement bniedem kbir, bniedem speċjali, bniedem li għamel ħafna ġid, li għallem ħafna, bniedem li ħalla impatt fuq l-istorja, imma li huwa Alla. U għalhekk mixjin wara min jista' tassew jagħtina l-aqwa f'ħajjitna xi huwa Alla. Imbagħad li jsemmi Ġesu hija importanti ħafna meta jgħid min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. U l-istess li qal lil Marta pereżempju meta qal jienu nqaw minhu l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut ikollu l-ħajja, kull min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Hawn mhux qed jgħid Ġesu li ma tasalx il-ġurnata meta aħna nispiċċaw ħajjitna fuq din l-art. Imma qed jgħid li l-mewt hawnhekk mhijiex il-qerda totali tagħna. Imma aħna għandna din is-sejħa u din il-grazzja mingħand Alla li l-ħajja tagħna ma tispiċċax hawn. U għalhekk ma jara qatt il-mewt. Jiġifieri li aħna nkomplu ngħixu għall-ħajja ta' dejjem. Alla jagħtina l-grazzja biex ngħixu l-ħajja tagħna hawnhekk bl-aħjar mod, imma wkoll meta aħna nemmnu fih u jagħtina l-ħajja li tkompli, il-ħajja ta' dejjem. Din hija t-talba li nistedinkom biex nagħmlu llum fil-quddiesa, nitolbu l-mulej biex isaħħaħ fina l-fidi. Il-fidi fih li huwa Alla u l-fidi f'dak li wedna hu li jagħtina l-ħajja issa, imma ħajja li ma tispiċċax bil-mewt, imma li tkompli għall-ħajja ta' dejjem.